Inserilkom nil-għakum għal-program news.mt. Forsi fi sajf inqas infittxuhom kif it-temperaturi jolin aktar iħeġġuna morru ħdejn il-baħar. Iżdem minn ukoll ifittex l-arja kondizzjonata li kapaċi toffri iċ-ċinema. Infatti se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-films u l-isfidi li taffaċċja din l-industrija. L-industrija tal-films fl-Ewropa rat il-bidu tagħha fl-1895 propju mill-aħwa Lumjer. Min hawn il-qudiem din l-industrija kompli tikber tant li kien hemm perjodu li kumpaniji tal-films Ewropew iddominaw fil-produzzjonijiet tal-films. Kien wara l-ewwel gwerra dinija li l-folja nbidlet u Hollywood beda jissaħħaħ biex illum il-ġurnata joffri sfida qawwija l-industrija tal-films Ewropea. How's the weather? It's good. I wish I was with you. We'll all go climbing together next time, the three of us. What about your wife? Oh, she's been fine with it ever since we divorced. Good morning, people! Minkejja dan kull sena, il-produzzjonijiet ta' films Ewropew ilaħqu l-1540, fil-waqt li l-Istati Uniti huwa ta' aktar minn 620 film. Iżda s-suċċess tal-produzzjonijiet Ewropej huwa ferm bogħod mis-suċċess ta' produzzjonijiet fl-Istati Uniti, b'konsegwenza li l-industrija Ewropea tal-films qed tingħatalha l-ġenb. Fil-Parlament Ewropew, l-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi tellet konferenza bit-tema prinċipali tkun l-industrija tal-films fuq livell lokali u livell Ewropew. Konferenza li rat interventi ta' bosta persuni rat diskussjonijiet ta' proposti biex din l-industrija tingħatalha l-imbuttatura li jistħoqilha. Il-punt ta' tluq għal din il-konferenza kien il-produzzjoni Maltija Simxar. Għata l-u bieċa dak li s-insajn, ma taċna kuħajt għandu u dintu ġarraħal. Simxar jipprezenta żewġ traġedji umani, waħda li seħħet snin ilu meta erba' persuni tilfu ħajjithom wara inċident bid-dajsa u l-oħra l-immigrazzjoni. Il-produzzjoni Maltija Simxar iltaqet ma' bosta sfidi. Waħda minnhom kienet dik li pajjiżna ma setax japplika għall-fondi Ewropej u dan għax ma kienx jilħaq il-kriterji ta' dawn il-fondi. Dwar dan spjegat id-direttur tal-produzzjoni Rebecca Cremona. Iva, il-blockage li kien hemm mhux li aħna applikajna u kien hemm blockage, il-blockage li kien hemm li aħna ma stajniex napplikaw għax l-eligibility criteria kienu daqs li aħna m'għandniex Malta dawk il-mezzi li jagħmlu possibbli li aħna napplikaw. Ġifieri aħna laqgħa stajna napplikaw, ġifieri mhijiex ħaġa li aħna qed ngħidu aħna applikajna għaliex ma ħadna xejn, aħna qed ngħidu aħna laqgħa s'għandna ċans nikkompetu. Fil-fatt, il-produzzjoni tal-film kienet possibbli permezz ta' għajnuna mill-Gvern Malti, għajnuna li laħqet 360,000 euro. Il-Gvern qed ikompli jsostni l-għajnuna mhux permezz ta' fondi biss, iżda wkoll ta' taħriġ lill-diretturi Producers Maltin, taħriġ li għal din is-sena sar investiment ta' 9 miljun euro. L-għajnuna mill-Istat mhix biżejjed. Dan l-isfond bħala membru fiħdan il-Kumitat Ewropew għall-Kultura, l-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi xtaqet li l-Unjoni Ewropea tagħti widen lid-diffikultajiet ta' Malta. Kien għalhekk li l-Europarlamentari Marlene Mizzi stidnet li l-Kummissarju Ewropew għall-Kultura Gunther Oettinger. U li ridna illi nikkreaw awareness illi pajjiżi żgħar bħal Malta għandhom it-talent. Però ma jandomx il-faċilitajiet biex jittappjaw ġol funds Ewropej pal mando pajizi oħrajn. U importanti, għal-pajizi żgħar din hija challenges kbar u rridu ndawru dawn il-sfidi ġo opportunitajiet. U jiena li xtaqt nagħmel bħala membru parlamentari Ewropew, xtaqt illi nġib il-kultura u t-talent Malti f'din il-fora internazzjonali. U koll namlu mill-aħjar biex it-talent Malti jiġi mejjun bil-finanzi, għax in the end il-finanzi li għajnu, speċjalment fid-dinja tal-films li ddur mal-flus.
ħaġa li nsista fuq għall-Kummissarju għall-Film Smalti Engelbert Grech i dik li l-Unjoni Ewropea tkun iżjed ta' spalla għall-pajjiżi bħal Malta li jixtiequ jibnu l-industrija tal-films tagħhom. Hawnhekk qegħdin hawnhekk illum fi Brussell sabiex nagħtu messaġġ li ma naħsbux li l-Ewropa tirrispetta biżejjed lit-talent Malti, lill-kumpaniji Maltin Wawċin li jridu jitlu fl-industrija tal-films. Għaldaqstant, qed nagħmlu dak kollu li nistgħu sabiex nagħtu spinta kbira l-qudiem it-talent tagħna. Bilan li l-Ewropej jifmu l-potenzjal tal-produzzjonijiet Maltin bħala parti mill-konferenza simxar intwera lill-persuni familjari sew mal-industrija tal-films. Mal-intemm il-film infetħet diskussjoni fost dawk preżenti dwar il-potenzjal tal-pajjiżi żgħar biex jikkontribwixxu fl-industrija tal-films. Ma dawk li tkellimna magħhom stqarrew il-kapaċità li produzzjoni Maltija taf toffri. It's a very, very strong film on a very strong subject, so of course it gives you the will to see more from Malta, that's for sure. So I really hope that since you have now funds, if I understood well, Cinema Center, that it will help directors, the new directors to do their own movies instead of being just a place where movies are shot. I thought it was a great movie, first of all, so credit to the director and to everybody who made it possible. And I think it shows that when you invest in people who have a certain skill, they can come up with beautiful things. I thought that this movie was very impressive. It got sadder and sadder. Dawn ir-reazzjonijiet għandlu diskussjoni fil-konferenza li fija intervjenew bosta kellima involuti fl-industrija tal-films u fondi Ewropej. Il-kellima barranin preżentaw is-sitwazzjoni ta' pajjiżhom fl-industrija tal-films tagħhom. Pajjiżi li meta mqabbla ma' Malta għandhom storja twila f'din l-industrija. L-Ewroparlamentari Marlene Mizzi elenkat fuq l-isfidi li pajjiżi bħal dawn ipoġġu fuq Malta. Mhux faċli. Għax hemm min għandu agendas differenti, per eżempju smajna l-kellima taljana hija waħda mill-Big Five li jipproduċu l-films. Allora din m'għandix l-interess li għandi jiena, però ovvjament hemm min jifhem illi pajjiżi żgħar huma wkoll membri tal-Unjoni Ewropea u għandhom bżonn jiġu mejjuna. Jiena l-iktar interessani li nippersuadi kważi kważi l-Kummissjoni illi l-European Fund ikun aċċessibbli wkoll għal pajjiżi żgħar bħal tagħna. Engelbert Grech u Rebecca Cremona resqu l-qudiem l-inġustizzji li l-Unjoni Ewropea qed tagħmel fil-konfront ta' Malta, dan fejn għandu x'jaqsam l-industrija tal-films. Għad-direttur Rebecca Cremona r-riżultat li ħareġ mill-konferenza huwa ta' sodisfazzjon. Iva, kuntenta l-ewwel nett għax issa semgħuna u jafu bil-problemi. Huma qalu li huwa vera dak li qed niffaċċaw u li hemm gap li mhux indirizzat u fil-fatt qalu li wkoll li jindunaw li Malta hija kważi special case la darba aħna daqshekk żgħar u m'għandniex film heritage, ġifieri kważi dak li ntqal wara d-diskussjoni kienet iktar importanti minn dak li ntqal waqt id-diskussjoni. Fil-fatt, Rebecca Cremona tistqar li l-ħidma kollha li saret fil-promozzjoni tal-film kemm f'Malta u madwar id-dinja fetħet triq biex bil-mod pajjiżna jibda jgawdi minn fondi Ewropej. Issa aħna minħabba li għandna simxar nistgħu nibdew napplikaw. Xorta sa tkun diffiċli ħafna, ma almenu għandna ċans napplikaw. Jiġifieri jekk għandna ċans napplikaw, jekk huma jisimgħu il-problemi li kellna u forsi jagħmlu ċertu jindirizzaw dawn fil-kriterji, forsi jkollna aċċess. Siġar fjuri ambjent naturali u fuq kollox noti mużikali dan huwa dak li joffri Earth Garden. Il-mużika u n-natura reġgħu saltu flimkien f'Earth Garden, festival annwali li jsir fil-Park Nazzjonali ta' Taqali u li din is-sena rreġgħet li suċċess kbir. L-eluf li attendew iddeferdew mar-ritmu mużikali ta' kull tip, għalkemm l-iktar popolari kienet il-mużika etnika. Oħrajn ma attendewx biss għal-ftit sigħat u wiexu hemm għal-ftit ijiem. L-aħħar jum tal-festival tkellimna ma' Howard Keat, wieħed mill-organizzaturi ta' dan il-festival.
Is-sodisfazzjon ta' din is-sena kien ikbar minn ta' snin oħra. Bla dubju dis-sena ħanaqbżu l-20,000 li ma immaġinajniex li ħaniżidu daqshekk bis-sena l-oħra, ma il-ġimgħa u s-sibt kienu numerużi ta' vera ġifieri. In-natura mhijiex biss parti mill-slogan. Fil-fatt il-festival mhux biss kiseb l-appoġġ tal-Ministeru tal-Ambjent, iżda grazzi għall-esperti ta' Global Green Events, Earth Garden kellu wkoll il-politika ambjentali tiegħu. Huwa minna kampanja qabel ma jibda l-festival sejjaħnilha Earth Garden is getting greener. U kulħadd ikollu tag u jgħid amen fiha. U lħaqna l-4,000 ġas fuq il-kampanja qabel ma beda l-festival. Allura li ġara, in-nies ġew bil-mentalità diġà li jisma' ejja ma nħamġux, għax fir-realtà hemm dak kif l-ambjent ma tantx jidher jew xi priorità u ħafna nies. Però naħseb li ħadmet ħafna l-abigwart. L-udjenza mhijiex biss dik lokali. Barranin li jżuru pajjiżna faċilment ikunu attirati lejn avveniment bħal dan fil-waqt hemm oħrajn li jiġu apposta. I choose 3 years ago to come here. It's a really nice place with a good vibes, good people and smiling faces. It's the first time I come to enjoy, listen new bands, new music, have a good time, you know. It's my birthday and it's an awesome festival to come to. Howard Keith jisma li kważi tersa l-udjenza hija barranija. Aħna niskantaw ruħna li dal-festival għandna ma l-lonġajniex internazzjonalment mod uffiċjali. U għanna daqshekk barranin li jiġu dal-festival madwar naħseb 30% tista' tgħid li huma barranin. Min jgħix Malta, min jgħi holiday, min jgħi għal-festival biss, min jgħi kampja. Fil-festival wieħed se jgħu dix-xogħol tal-idejn ta' bost artisti, kemm Malti kif ukoll barranin. Itqajna moħħuġ minnhom nispjegaw kif il-prodotti tagħhom huma kollha naturali mingħajr ebda ħsara lill-ambjent. Me prodott li għandi huwa soy wax melt li jitfgħu fwieħed użhom ġo oil burners. Il-prodotti qegħdin kollha handmade għaw Malta u anki l-burners li nuża. U iktar naturali, ovvja huwa biodegradable, jitfalek il-fwieħa, il-burners jibgħu safe. Aħna hekk għandna affarijiet etniċi u affarijiet vintage u etnik u vintage bazar. Bażat fuq ħafna affarijiet etniċi peress li etnik market hawnhekk. Din hija 7 or 8 sena li armajna hawnhekk. Basically we get pellets that we put bits and pieces, we put them back together to create a frame and we have fun with it. Just paint over it and try to create something original. Howard Keith jgħid li għalkemm isiru festival simili f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Dak Malti jibqa' uniku fl-istili u organizzat bih. Earth Garden għandu xi ħaġa unika tiegħu. Jeżistu festivals ta' tip għal Portugal u hemm Ġermanja hemm pajjiżi oħrajn iktar ta' wkoll. Però dik tħares li hemm turistiku naħseb għandu identità uniku Earth Garden. Jekk forsi tliftu xi programm ma jkun ġara xejn li għaliex aħna għandna l-programmi kollha fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Il-Kamra tal-Aħbarijiet għandha wkoll paġna Facebook segwuha l-aħħar aħbarijiet. Grazzi tal-li kontu magħna llum il-kumplament tas-serata tajba.